Qatt staqsejt kemm tikkonsma enerġija d-dar fejn tgħix? Qatt staqsejt x'tista' tagħmel biex tifranka l-flus? Probabbilment iva. Inna nisimgħu dwar x'jista' jsir biex tagħmel darek iktar effiċjenti. Appliances tad-dar iktar effiċjenti, low flow sink heads, insulation tajba fid-dar, dwal LED, insomma, hemm lista sħiħa. Għalkemm ħafna minn dawn il-bidliet ma jrikjedux wisq flus, mhux kulħadd għandu l-finanzi meħtieġa biex jagħmel bidliet kbar. U hawnhekk fejn nidħlu aħna. Dan huwa Joseph mill-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma u din hija Marija mill-Aġenzija LEAP. Ingħataw biċċa xogħol mhux żgħira, kellhom iduru 500 residenza bidħul baxx f'Malta u Għawdex. Ġew identifikati mal-250 dar li kellha apparat domestiku antiku effiċjenti, allura jaħlu ħafna konsum. Fuq il-lista ta' Joseph u Marija kien hemm Anna. Joseph u Marija skoprew li Anna kellha fridge freezer li żmienha kienet ilha li għamlitu, allura Anna kienet tikkwalifika biex tinbidilha l-fridge. Il-fridge il-qadima kienet antika u mhux effiċjenti u kwalifikajt biex ibidlu ili. Fiduċjuża li issa il-qudiem il-kont sa jiġini ferm inqas. Anna kuntenta. Bħala mijiet ta' nies li bbenefikaw minn din l-iskema u issa huma kuntenti wkoll. Permezz ta' din l-iskema se jkunu qed jiġu frankati medja totali ta' 106 MWh fis-sena li jammontaw għal konsum ta' madwar 27 dar. Dan ifisser li bejn wieħed u ieħor 78 tunnellata ta' CO2 se jkunu mnaqsin mit-tniġġis fl-arja. Because in 2018, no one should have to choose between heating, cooling or eating. Well done, Malta. Għalija huwa tassew ta' sodisfazzjon personali meta nara li aktar minn 270 familja se jkunu qegħdin igawdu minn din l-iskema. Barra minn hekk, grazzi għal konsum ta' enerġija aħjar, se nkunu qegħdin innaqsu ammonti kbar ta' CO2. Din l-iskema qdet żewġ għanijiet prinċipali tal-Unjoni Ewropea. Iktar effiċjenza tal-enerġija biex jitlaħqu il-miri tal-2020 u l-użu tal-effiċjenza tal-enerġija bħala għodda ban soċjali. Bi pjaċir ngħid li se nkunu qed naħdmu mal-Aġenzija Appoġġ għal din it-tieni skema ta' dan it-tip.